Fl-attività politika tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi, il-kelliema kollha kellhom messaġġ komuni favur il-familji Maltin u favur Malta. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista u wib tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar tkellem dwar kif jista' l-Gvern Soċjalista jitwemmen fuq il-Kunsilli Lokali jekk qatt ma hemmen fihom. Il-Kunsilli Lokali qatt ma kienu s-super favoriti tiegħu. Robert Kutajjar sostna li l-kriminalità f'diversi lokalitajiet qed tiżdied bis-sigħat. Hemm bżonn li tiżdied is-sigurtà f'kull belt u raħal. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li ssir community policing sabiex il-poplu Malti Wawċi jħossu sigur. Sostna li huwa biss il-Partit Nazzjonalista li jemmen fil-Kunsilli Lokali u għandu għal qalbu l-valuri tal-poplu Malti. Dan għaliex finalment pajjiżna jixraqlu l-aħjar. Hawn partit wieħed illi għandu l-valuri għal qalbu, illi hawn partit wieħed illi jemmen fl-Ewropa, illi hawn partit wieħed immexxi minn Adrian Delija illi jemmen fil-Kunsilli Lokali. Ejja nwaslu l-messaġġ għaliex pajjiżna iva ħbib tiegħi jixraqlu l-aqwa u l-aħjar. Il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Merċieqa saħaq li waqt diversi żjarat li kellu innota li għandna gvern li ma jimpurtax mill-bdiewa u r-raħala. Michael Merċieqa sostna li l-Partit Laburista dejjem tkellem kontra l-Unjoni Ewropea u l-Kunsilli Lokali, għalhekk huwa biss il-Partit Nazzjonalista li jista' jagħti garanzija lil pajjiżna. Huwa temm jgħid li huwa biss permess ta' tmexxija għalija li nistgħu nimxu l qudiem. L-aqwa captain li jista' jkollu kwalunkwe tim illi inti tina l-kuraġġ, int mexxina l qudiem, inti tiggwidana f'dak kollu li għandna nagħmlu u ta' dan nirringrazzjak għal dak kollu li inti qed tagħmel magħna mal-Partit Nazzjonalista u għal Malta tagħna. Fid-diskors tiegħu, il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Bsajla saħaq li fuq livell Ewropew huwa lest li jservi lil Maltin kollha, lil kaċċaturi, lis self-employed, liż-żgħażagħ u l-istudenti. Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jibni fuq it-tajjeb li sar fl-aħħar 5 snin fil-Parlament Ewropew u se joffri idea ġodda għal politika aħjar għan-nies. Frank Bsajla saħaq li l-Partit Nazzjonalista qed joħroġ lid tal-ħbiberija għal kulħadd. Aħna l-Partit Nazzjonalista qed noħorġulkom lid tal-ħbiberija lesti li nkunu viċin tagħkom u dak li webbilkom bih ħadd ieħor jekk għandkom dritt għalih aħna mill-Gvern ukoll lesti illi nagħtuhulkom. L-MEP Nazzjonalista David Kaza qal li tul dawn l-aħħar 5 snin l-MEPs Nazzjonalisti ħadmu favur l-interessi tal-poplu Malti kollu. Pajjiżna qed jitlef il-valuri tiegħu u allura nhar is-sibt li ġej il-poplu Malti jrid jibgħat messaġġ biex nissalvagwardjaw il-valuri li qed jitmermru f'pajjiżna. Kaza temm jgħid il-Partit Nazzjonalista jemmen fil-valuri tas-sewwa u jiddefendi s-sewwa għax finalment is-sewwa jirbaħ żgur. Aħna nemmnu fil-valur tas-sewwa, fil-valur tad-demokrazija, fil-valur tal-ġustizzja u l-libertà illi aħna kif jgħid l-innu tagħna lest inċarċru demna għall-libertà ma jbeżżana ħadd, ma jbeżżana ebda teddid. Marija Francalanza għal Net News.